Il-Prim Ministru jaf li jekk se jkompli jipprova jirbaħ il-ħin u ma jirfax responsabilità politika tiegħu is-sitwazzjoni għal pajjiżna se tiggrava. Iddikjara dan is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Clyde Puli li waqt il-programm Dis-Sett innota kif dan kollu qed iġib ħsara lil pajjiżna. Jekk mhux se jieħdu l-pass illum, Reno, il-problema ħad tkompli tiggrava. Il-problema ħad tkompli tiggrava. U l-Prim Ministru dan jafu. Dan jafu. U jrid iġor responsabilità tiegħu. Aħna qed noqogħdu attenti ħafna kemm nitkellmu fuq il-proċess ġudizzjarju dak irid jieħu l-kors tiegħu. Imma responsabilità politika tittinġar immedjatament. U nota kif salejliet li Keith Schembri rriżenja sigħat biss qabel il-Prim Ministru Joseph Muscat laqgħu għandu fid-dar tiegħu f'nofs ta' lejl fil-Parlament il-Gvern Laburista kien għadu jaħrab milli jiddiskuti s-sitwazzjoni. Aħna ġemilu jew 10 ijiem ressaqna vot ta' sfiduċja u tlabna l-Prim Ministru biex ikkeċċi lil Keith Schembri. Ma ridux jiddiskutuha. Ma ridu, jiġifieri lejliet li ħajkrolla kollox. Al kontrarju waqt li pajjiżna għaddej minn waħda mill-akbar kriżijiet fl-istorja riċenti tiegħu, id-deputat mexxej Laburista Chris Fearn għatta dibattitu sħiħ jiġġustifika dak li għaddej. Għandna gvern staġnatu għef li ma sens tgħidek, għandna gvern li għadu għaddej, għandna gvern stabbli, għandna gvern li gawd il-maġġoranza tal-poplu, għandna Prim Ministru li gawd il-maġġoranza tal-membri parlamentari. Dan minkejja li ripetutament fl-aħħar jiem union wara l-oħra talbu għal soluzzjoni immedjata e kif din is-sitwazzjoni qed iġġib ħsara lil pajjiżna. Fl-istess waqt ma dan kollu, l-istess Chris Fearn li fl-aħħar jiem iddikjara li dan kollu ġab ħsara kważi irreparabbli fuq isem pajjiżna jinnota li l-Partit Laburista wkoll ħass id-daqqa ta' dak li seħħ. Is-sitwazzjoni tal-lum, sitwazzjoni ta' daw ġranet, hija sitwazzjoni delikata għal pajjiż u sitwazzjoni delikata għal Partit Laburista. M'hemmx. U għall-Gvern. U għall-Gvern. Dan fl-isfond ta' kritika interna u pjuttost voċifera anke fuq il-medja soċjali minn esponenti tal-Partit Laburista. Fost dawn il-President tal-Partit Laburista Daniel Mikallef u l-Kap Eżekuttiv Randolph De Battista li t-tlieta ħarġu minn Kastilja wara Chris Fearn u mhux wara Konrad Mizzi bħad deputati Laburisti jew wara l-Prim Ministru Joseph Muscat.